tal-istrina. Biswit il-Parlament Malti s-sibt filgħodu il-Korp tal-Pulizija kien qalb in-nies u l-komunità għal nobli biex jinġabru l-fondi għall-istrina. Diversi sezzjonijiet fiħdan il-korp taw semhom f'din l-attività fost dawn insemmu l-Pulizija tal-Komunità, it-taqsimiet ta' żwiemel u tal-klieb, membri tal-Rapid u tal-Special Intervention Units, il-Victim Support Agency, membri tal-Forensika, is-sezzjoni ta' traffiku u l-Youth in Blue. Michael Zara, uffiċjal tal-Pulizija fil-Komunità, stqarmana lan ta' din l-attività. Lan tal-attività li niġbru fondi għall-istrina, kif qed taraw warajna bħala pulizija ninaqdu ħafna sections u units flimkien u niġu nagħmlu display tal-affarijiet tagħna ħalli mbagħad anke ningaġġjaw man-nies u ma jtuna donazzjoni għall-istrina. Ma naqsitx il-preżenza ta' diversi stakeholders li jaħdmu mill-qrib mal-Pulizija matul is-sena kollha bħal Caritas, l-Aġenzija Żgħażagħ, il-YMCA Malta, is-CRPD, il-Voluntary Return Malta, l-FSWS u l-Aġenzija Setqa. Iltqajna mal-kantant u tabib Gianluca Bezzina li jaħdem mal-Aġenzija Setqa. Allum jiena qiegħed hawnhekk ma' Setqa, mal-prevention team propja ta' Setqa għaliex jiena naħdem ma' Setqa ma' nies li ibatu minn problemi ta' addictions. Ekku qiegħed hawnhekk mal-prevention team biex nilħu wkoll komunitajiet. Il-prevention mhux qiegħda hemmhekk biss għall-iskejjel għat-tfal jew inkella l-nies fuq il-postijiet tax-xogħol biss, imma qegħdin hawnhekk propju biex nilħu isu kull aspett tal-komunità. F'din l-attività ħadu sehem ukoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Bris l-Istrina.